Jien konti qed naħdem b'teleworking f'dawn l-aħħar 3 ijiem, meta ħadd pawża qasira, break qasir, bqajt naħdem. U forsi apprezzajt ukoll il-valur tat-telework u kemm tista' tella volum ta' xogħol b'saħħtu bit-telework ukoll. Dan ħabbru l-Prim Ministru Robert Abela f'tentattiv biex jimminimizza id-delli kraħ fuqu wara li splodew il-każijiet ta' coronavirus f'pajjiżna. Kien is-sit netnews.com.mt li żvela kif Robert Abela kellu jitlaq minn idejh mit-telework fuq il-cabin cruiser tiegħu fi Sqallija biex issib filgħaxija niżel jiġri bil-katamaran għad-dera televiżiva tal-ħadd filgħodu. U għażel li jagħmel din il-btala għaliex kellu kollox taħt kontroll. Dan jippermettilna li jkollna kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni. Iżda meta kien ippressat mill-ġurnalista NetNews Kien Kutajjar fid-dawl ta' kif splodew il-każijiet pożittivi, Abela għażel li jwieġeb hekk. Tlifna l-kontroll? Assolutament le. Waqt li ġimgħat ilu qal il-mewġ jinsab fil-baħar, issa jgħid li t-tieni mewġa bil-fors kellha tiġi. Kienitx mistennija u mela ma kienitx mistenni. Għamiltu li darba, 2, 3, kull darba it-tieni mewġa. Għandna żieda fir-rata ta' infezzjonijiet. Wara li jumejn ilu l-Prim Ministru ftaħar li fiequ 44 immigrant, issa qal li l-immigranti li ttestjaw pożittiv se jitneħħaw mill-każi totali. Irnexxielna nikkonvinċu bħala pajjiż lill-ECDC biex l-immigranti li huma pożittivi għal COVID f'pajjiżna ma jitqisux mat-total tal-pajjiż. Il-mexxej Laburista kkonferma wkoll kif se jiġu mbagħbsa ċifri mill-awtoritajiet tas-saħħa. Qegħdin f'pożizzjoni li rridu nżidu, innaqsu, li rridu innaqsu in-numru ta' persuni, in-numru ta' active cases illi għandna f'pajjiżna. Kif irridu wkoll innaqsu ir-rata ta' trasmissjoni tal-infezzjoni. Min kelli risk assessments li fuqhom kellhom jitneħħew ir-restrizzjonijiet kollha għadhom ma ġewx ippubblikati, Abela qal li mhuwiex minnu li d-deċiżjoni tal-Gvern rridu jissodisfaw lil ftit. Imma ammetta li l-mekkaniżmi tal-Ministru tat-Turiżmu kienu żbaljati. L-events tal-massa menux ċara. Stajniex għaddejna mingħajrhom dawk l-attivitajiet? Mela ma stajniex. Iżda xorta għażel li jiddefendi l-appelli biex Ġulja Farrugia Portelli tirreżenja. Jiena nagħti top marks lill-membri kollha tal-kabinet tiegħi. Il-Prim Ministru kkonferma wkoll kif il-pjanijiet biex it-tfal jirritornaw fuq il-bankijiet tal-iskola għadhom għaddejjin. Li huwa kruċjali li t-tfal tagħna imorru l-iskola. Il-mexxej Laburista spiċċa jattakka lill-ġurnalisti u jgħidilhom biex ikunu fatwali. Dan meta l-medja tiegħu stess mhux qed tkun fatwali u mhux tirrapporta numri minn ġurnata l-oħra. Simili għal dak li kien qiegħed jirreaġixxi Donald Trump għal kriżi devastanti fl-Istati Uniti kawża tal-pandemija, Abela ġustifika żieda fil-każijiet pożittivi għaż-żieda fit-testing. Huwa minnew lid-dinja li iktar ma żied it-testijiet, iktar se ssib każijiet. Robert Abela spiċċa attakka wkoll il-Maltin, partikolarment fuq kif mhumiex iddixxiplinati. Dixxiplina, id-distanza soċjali mhijiex qed tinżamm biżżejjed. Għal xiex? Għal xiex m'għandniex din id-dixxiplina mill-poplu tagħna folol għal xiex tmur fil-folol. Dwar il-miżuri li hemm fis-seħħ, il-Prim Ministru appella lin-nies biex jilbsu l-maskri. Ejja nidraw u nibqgħu nilbsu il-maskli mhux biss fejn tgħid il-liġi, imma lil minn hekk ukoll. Iżda mal-ewwel ċans li kellu dalgħodu li jagħti eżempju huwa neħħa l-maska tiegħu fil-bidu tal-intervista.